Għall-Prim Ministru Robert Abela l-fatt li l-Pulizija tieħu azzjoni fl-iskandlu tal-abbuż tal-overtime fis-sezzjoni ta' traffiku u sezzjonijiet oħrajn juri li l-korp qed jaħdem u l-istituzzjonijiet qed jaħdmu. Robert Abela għal dan fl-introduzzjoni waqt laqgħa f'Kastilja ma' delegazzjoni tal-UHM Voice of the Workers. Din kienet l-ewwel darba li l-Prim Ministru tkellem minn mindu faqqa dan l-iskandlu iktar kmieni din il-ġimgħa. U qal li l-korp se jkun qed jieħu deċiżjonijiet ibsin u l-Gvern mhux se jindaħal fl-għażla tal-Kummissarju ġdid. Robert Abela qal li l-proċess ġdid ta' kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija mistenni jidħol fis-seħħ fi żmien qasir, għalkemm baqa' ma kommettix ruħu li jieħu dan il-mudell miegħu quddiem il-Kummissjoni Venezja u lanqas ma jiddiskuti l-proposta tal-Oppożizzjoni sabiex il-Kummissarju jinħatar biż-żewġ terzi. Hekk kif l-iskandlu tal-abbużi fis-sara ikompli jinfirex u jinvolvi aktar membri u sezzjonijiet tal-korp, dan kollu qed jindika li hemm possibilità kbira li l-iskandlu jinvolvi eluf kbar ta' euro minn fondi pubbliċi li tħallsu b'erq. Għal dan il-għan Net News staqsel il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna jekk kienx informat f'kemm ilu għaddej b'dan l-abbuż u jekk kienx informat kemm l-ammonti ta' flus f'overtime li allegatament instaraq. Il-Ministru tal-Finanzi jwieġeb li ma jafx x'ammonti huma involuti f'dan l-iskandlu li qed ikompli jinfirex minn jum għal ieħor.